Kane huwa tifel ċkejken li ta' 3 snin ommu missieru ngħataw l-aħbar illi marad bil-marda tal-kanċer. Missieru Kane, Ryan u Nicole irrakkuntaw il-moment li saru jafu kif dan it-tifel li seraq il-qlub ta' bosta se jkollu mixja diffiċli. Ryan qal kif dak il-ħin li ngħataw l-aħbar lanqas biss felħu jħarsu lejn xulxin. Ġitatna l-aħbar, ħaditna fl-ofis tagħha, għatatna l-aħbar hemmhekk. Għaltana l-tifel għandu tumur fil-kilwa u tliet oħra fil-pulmon. Asħaret ma ngħixu x'inta għajn, għax inta neħas ħażin. Minkejja l-aħbar diffiċli għażlu li jagħmlu kuraġġ u jħarsu l-qudiem biex iċkejken Kane jibda trattament. Spjegaw kif wara l-ewwel trattament Kane għamel biss nofsija fir-Rainbow Ward fejn kellu jinżel l-ITU għax qaleb għall-ar. Xarejn biss wara Kane kellu jagħmel intervent mediku ieħor dik tal-kilwa b'missier Kane jispjega kif din saret b'suċċess. Iżda minkejja dan Kane kellu missierulu interventi oħra u din id-darba kellu jsifer barra minn Malta. Ryan spjega kif minkejja li t-tumuri li kellu fil-pulmun ċkienu ħafna, xorta kienet fadal ħafna xi jsir. Spjega kif mumenti bħal dawn is-solidarjetà tal-Maltin u l-Awċin toħroġ fil-beraħ fejn jinsew il-kuluri u jaħdmu qattieħi jitfit biex jagħtu l-appoġġ tagħhom. Bejħu dawn l-affarijiet l-hemm partiti, l-hemm futbol, la sports xejn. Ġifieri, ingħaqad il-poplu kollu magħna. Ryan qal kif wara l-interventi li sarulu Kane għadu ma fiqx, iżda saħħtu mixja l-qudiem, spjega kif Kane fadallu madwar 4 xhur ta' trattament u fil-waqt li ma jfissirx li jkun fieq ikun mexxa pass-seqreb għal-fijan. Minkejja d-diffikultajiet kollha li għaddej minnhom, Kane xorta jitbissem u apparti hekk jagħmel kuraġġ lill-ġenituri tiegħu. Mhux nagħti kuraġġ lilu, jagħti kuraġġ lili. Bla ma trid, meta taraħ jitbissem, taraħ qam saħħtu. Għalkemm għaddej minn dak li għaddejjin u għaddejna minn momenti diffiċli li naħseb jiena qasqal kont nistennihom u mhux jien biss ħadd ma jistennihom dawn l-affarijiet. Jiġu bl-qqa ta' verqa. Minn dan kollu ċkejken Kane esprima ruħu wara li sema lil missieru jisemmi l-aħbar kif mhi xi ħaġa li jkun qed jistenna. Kane, Nicole, spjegat kif kien xokk kbira liha iżda tagħmel kuraġġ b'Kane meta taraħ jilgħab ferriħi u tħuli ma' kulħadd. Kien hemm xokk kbiru għax laqas qatt ma toħlom li jiġru affarijiet hekk. Speċjalment fuq it-tfal kif ra ħafna. Intant ħabib ta' Mr. Kane, Kurt, spjega kif tita xhur ilu il-klabs tal-futbol madwar Malta u Għawdex warbu r-rivalità ta' bejniethom u jnaqdu flimkien biex ban wieħed jappoġġjaw li ċkejken Kane flimkien ma' familtu. Nisaqat kien hawn missieru, ħanna labu forjana belt. Mhux ħaġa kbira, ma li tinżel bil-kleb tal-Forjana. Ġossaj tal-belt għalina xi ħaġa kbira. Bħala futbol hija rivalità kbira. Pero nizlu ċaxpullu ground sħiħ, letteralment ground jikbi. Iċkejken Kane għadda ringrazzjament tiegħu lil kulħadd fejn ma naqatx milli juri mħabbtu lejn it-tim favorit tiegħu dak tal-Furjana bewsa xierqa fuq l-arma tat-tim illi kellu fuq il-flok. Grazzi l-kulħadd. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.